Il-famużi stilel magħrufa tal-Michelin waslu wkoll f'pajjiżna. Dan hekk kif għall-ewwel darba 3 ristoranti f'Malta nataw l-ewwel stilla minn 3 tal-Michelin tikketta magħrufa li tikklassifika l-aqwa ristoranti fid-dinja. Ir-restoranti li kisbu l-ewwel stilla huma Noni u Under the Grain fil-Belt u d-Demondjon li jinsab fil-Belt Sikta tal-Imdina. L-istilel jingħataw fuq bosta kriterji fosthom it-tjubija tal-ikel, il-konsistenza u l-professjonalità fir-restorant. Restoranti kollha li jingħataw l-istilel tal-Michelin jiġu inklużi fil-ktejjeb annwali li toħroġ il-kumpanija Michelin. Il-ktejjeb jinkludi aktar minn 14,000 ristorant minn 31 pajjiż madwar id-dinja. One News żar ir-restorant Noni fil-Belt fejn hemmhekk tkellimna max-xef Jonathan Brinkat li għal żmien twil ħadem fil-lukanda Korintja ta' Londra taħt ix-xef rinomat Gary Holyhead. Huwa rrakkonta kif malli kiseb l-esperjenza li kellu bżonn ġie lura Malta sabiex jiftaħ ir-restorant tiegħu stess. Dal-restorant sibtu xi 3 snin ilu, waqgħet taf kif ġew fih malli dħalt kont naf li l-postalina għandna forn tal-ħatab u hekk, irranġajnieh bis-saħħa tal-partners tiegħi u llum il-ġurnata għadna dejjem. B'sodisfazzjon fuq wiċċu, Brinkat għalinna lill-ġurija tal-Michelin bdaqgħu ġġudikaw il-platti tagħhom għall-arrieda mingħajr ebda avviż. Hija xi ħaġa li ma konniex nafu biha, ġew jieklu hawnhekk, ovvjament ġobhom l-ikel u ħadna dal-award. Hija xi ħaġa li ma stennejniex daqshekk, però għandna naħdmu żmien twil biex ikollna prodott tajjeb li jattira dawn in-nies. Għalinna li jsajru bosta platti fosthom dawk tradizzjonali Maltin b'laqta differenti. Aħna nagħmlu ikel li tista' ssejjaħlu tradizzjonali Malti imma indawruh il-mod u l-verżjoni tagħna. B'reazzjoni l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli laqgħet din l-aħbar sabiħa u qalet li hija konferma favur il-kwalità tax-xefs lokali u l-kċina Maltija. Hija awgurat li 3 chefs li jmexxu l-kċejjen ta' dawn ir-restoranti u rrimarkat kif kollha kemm huma ex-studenti tal-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u Ristoranti l-MHRA laqat ukoll din l-aħbar u fissrita bħala xhieda tal-impenn ta' dawk kollha involuti fis-settur turistiku sabiex ipoġġu l-ospitalità u l-kċina Maltija fuq il-mappa dinjija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.